Il-Ministru Ian Borg ftaħar kemm Infrastructure Malta qed tħawwel xtieli biex tikkumpensa s-siġar maturi madwar Malta li qed jitqaċtu minħabba proġetti li qed japprova huwa stess. Iżda r-realtà hi li fiskiet bot mill-kameras is-siti bis-siġar li hu stess qed jinawgura ftit xhur biss wara qed jispiċċaw ċimiterji ta' siġar mejta bil-art. Fost l-oħrajn jekk wieħed isur Ħad-Dingli nnifsu pereżempju minn fejn Ian Borg ġie elett isib il-ġardin Joseph Farrugia. Hawn, fil-kampanja l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali, il-Ministri José Herrera u Ian Borg, akkumpanjati mill-Kunsilliera Laburista tal-lokal, ftaħru li kienu qed iħawlu aktar minn 200 siġra. Illum, kif jiġdu l-filmati, is-sit sar ċimiterju tas-siġar nixfa mejta bil-għaġġ. Dan mhux l-unika ċimiterju tas-siġar f'Ħad-Dingli, l-istess xorti messet lil ftit siġar fit-taraġġ fiċ-ċentru tar-Raħal. Proġett ieħor li qabel l-elezzjoni kien inawgurat b'tant pompa u li l-eks sindku Sandro Zoppardi tant ftaħar bih. Saħansitra ftit passi mill-Kunsilli Lokali fil-pjazza ewlenija anke l-palm li kien qed iżejjen iż-żona nixef u miet. Iżda minkejja li Ian Borg jaf sew b'din is-sitwazzjoni, ironikament jiftaħar li l-Gvern ma jħallix siġar jinxfu. Fid-dawl ta' dan staqsejnieh dwar il-ġardin f'Ħad-Dingli, iżda huwa qalilna sabiex nistaqsu lill-Kunsill Lokali. Il-Kunsill Lokali ħawwel is-siġar u naħseb dawk huma mistoqsijiet li tittamel il-Kunsill Lokali biex tara l-andament ta' kemm qed jikbru jew ma jikbrux dawk is-siġar mhux hekk. Il-kummenti ta' Ian Borg huma sinifikanti ħafna dan għaliex mhux is-siġar biss huma l-vittmi f'Ħad-Dingli, iżda anke d-Dinglin spiċċaw vittmi ta' pika interna bejn il-Laburisti stess. Fil-fatt, wara l-elezzjoni l-eks sindku Sandro Zoppardi tilef postu għar-rivali tiegħu Ian Schembri. Dan tal-aħħar f'Ħad-Dingli huwa magħruf għalkemm hu qrib Silvio Schembri, il-kompetitur tal-Ministru Ian Borg fuq is-7 distrett elettorali. Is-sitwazzjoni preżenti qed titqabbel mid-Dinglin ma' dak li seħħ fi żmien it-tmexxija ta' Venera Mikallef, ukoll eks sindku Laburista li kienet rispettata anke minn persuni ta' fehma politika differenti minn tagħha. U issa jidher li xorti simili qed tmiss lis-sindku l-ġdid.